li qed ibati taħt it-tmexxija ta' Gaddafi. Poplu li għadda u għaddu għaddej minn sofferenzi kbar. Poplu maqut, jirvella kontra l-gvern li timexxih. One News jiltaqa' ma' Jesmond Mikallef, infermier Malti mal-Organizzazzjoni Internazzjonali Médecins Sans Frontières li ġab dawn il-filmati miegħu miġbuda mir-ribelli. Magħna jitkellem dwar l-40 sena ta' tmexxija dittatorjali ta' Muammar Gaddafi. Jekk ċittadin Libjan lissen kelma waħda kontra Gaddafi jispiċċa f'ċella taħt l-art. Kamra b'daqs ta' kemm joqgħod saqqu magħluqa fid-dlam għal 4 xhur. Oħrajn jisparixxu biqrabatu maqasmu ritratti bit-tama li jinstabu. Iġġustifikat għalhekk il-ferħ li ħassew il-Libjani meta r-ribelli ħadu lil Bengazi taħt idejhom. Magħhom ukoll l-infermiera fl-isptar ta' Bengazi. Ħakma li kienet possibbli wara li r-ribelli jirnexxielhom jitlu f'units tar-reġim u ħadu l-armamenti maħżuna. Ir-ribelli jingħaqdu, għamluha ta' kenniesa u ta' pulizija biex iżommu xi tip ta' ordni fil-pajjiż. Ġabru lill-midruba biex tingħatalhom kura immedjata. Ġabru u difnu nies mejta fit-triq. Sa dan it-tant il-ġlied ikompli, aktar irvellijiet, aktar tixrid ta' demm u aktar vittmi. Bl-infermiera jkompli jagħmlu dak kollu possibbli, b'ħafna minnhom fuq bażi volontarja biex isalvaw aktar ħajjiet. كي يزول الألم